Nilqakom għal Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof tal-Xikluna. Illum it-28 ta' Ottubru il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Xmun, il-11 l-Apostlu, u San Ġuda, imsejjaħ ukoll Taddew. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Kif smajtu qegħdin infakru żewġ apostli, l-aħħar tnejn fil-lista tal-apostli San Xmun u San Ġuda Taddew ikunu qabel Ġuda l-Iskarjota huma dejjem fl-aħħar ta' dan l-elenku. Fuq Xmun it-tradizzjoni tajt li kien minn Kana, hemm tradizzjoni qawwija li tajt li kien ukoll l-arus tat-tieġ ta' Kana, li mbagħad sar apostlu tal-mulej u ħalla ħajtu propju għat-tixrid tal-Evanġelju. Mill-apostli dejjem iridu nqisu li huma x-xhieda tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. U din hija wkoll il-glorja tagħhom. Fuq Ġuda Taddew ma nafux ħafna lanqas. Għandu dan il-laqam Taddew li tfisser bniedem ta' qalb kbira. Luqa fil-Vanġelu se nisimgħu llum isejjaħlu Ġuda ta' Ġagbu. X'aktarx għax kien ħu Ġagbu, it-tradizzjoni tgħidilna li kien iben Marija ta' Kleofa. U allura il-ġenituri tiegħu kienu qraba tal-Madonna għalhekk huwa magħruf ukoll bħala wieħed mill-qraba ta' Ġesu. Ta' min jekk din it-tradizzjoni u tradizzjoni antikissima, wieħed jifhem li ommu Marija ta' Kleofa kienet ħdejn il-Madonna, ħdejn Marija ta' Nazaret fuq il-Kalvarju, hekk jgħid l-Evanġelu ta' San Ġwan. It-tifel le, it-tifel għalkemm kien apostlu, u aħna għandna devozzjoni kbira li San Ġuda Taddew, ma kienx hemm, imma ommu kienet hemm. Kemm jgħalmuna l-ommijiet. Ovvjament imbagħad it-tifel sar xut tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet u ħalla ħajtu wkoll. Fl-aħħar ċena Ġuda Taddew lil Ġesu jgħidlu ma da kif ħaturi lilek l-inna. Imma mhux id-dinja kollha, speċi xtaq li Ġesu juri l-glorja tiegħu b'mod spettakolari. Il-ħajja tagħna ħaseb Ġuda Taddew tkun iżjed faċli. Imma Ġesu fir-risposta tiegħu jgħidlu min iħobbni missieri u jien niġu għandu. Kwistjoni ta' mħabba. Hija tagħlima sabiħa li aħna ħadna permezz ta' Ġuda. Hemm mitra wkoll qasira fit-Testament il-Ġdid li hija iġġib l-isem tal-ittra ta' Ġuda. U fiha wkoll isemmi lil San Mikiel, San Ġorġ Preka kien iħobb jgħid li Ġuda Taddew huwa il-patrun ta' dawk devoti ta' San Mikiel, anzi tgħid tal-partit ta' San Mikiel, imma ma jtlux fiha di tal-partit ta' San Mikiel. San Ġuda Taddew kif taf huwa patrun tal-impossibbli, nasib għalhekk dawn it-tieni isem Charles Jude, mhux għall-Iskarjota għal-Taddew, u li tkun isqof veru jkollok sitwazzjonijiet impossibbli, nitolbu ħafna jien il-San Ġuda kif nissuġġerilkom titolbu. Santa Briġita ta' Żvezja kella esperjenzi mistiċi anki ta' kollokju ma' Ġuda Taddew u kienet waħda fl-1300 li xerdet ħafna id-devozzjoni tiegħu fil-Knisja. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla bl-interċessjoni tal-Apostli llum u nitolbu lil ħniena ta' Ġesu li ġabunna fil-Knisja xi sagramenti waslu għandna minn Ġesu permezz tal-Apostli. Jatuna tassew fejqan kbir. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi.
Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-oli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla missier li jista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddiż, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int wassaltna biex narfuk permezz tal-apostli Quddiesa tiegħek. Għamel għat-talb ta' San Xmun u San Ġuda, il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joqtol l-att ta' dawk li jemmnu fik. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ma tkomx aktar barranin u orba, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisin tal-apostli u tal-profeti, fejn Ġesu Kristu u l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu marbut sewwa jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewit ixandru l-glorja tal-Alla, emili dejħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ngħidu flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Ngħidu flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom. Lilek o Alla imfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġema glorjuża tal-Apostli. Il-mulej magħkom. Koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba fost l-oħrajn Ġesu ħareġ lejn il-għoljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru u Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Alfew, Xmun imlaqqam li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad itradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf wita, flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti ħżiena kien ifieq
u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. Il-Vanġelu mażul għallum kif antiċipajt fl-introduzzjoni jagħti il-lista ta' dawn it-12 il-dixxiplu li Ġesu jażel wara lejl ta' talb. Dan huwa dettaljatihulna biss il-Vanġelu ta' San Luqa. Ġesu jagħmel lejl jitlob u mid-dixxipli jażel 12. Mela l-Apostli qabel xejn huma dixxipli. It-tieni huma frott it-talb ta' Ġesu. Tajduli anke Ġuda l-Iskarjota frott tat-talb ta' Ġesu? Iva. Għaliex veru f'kull lista tal-Apostli Ġuda l-Iskarjota huwa dak li tradih, dejjem l-aħħar wieħed li tradih. Minħabba fih Ġuda Taddew kellu isem naqra li kien jintesa' jsemmi xi Ġud. Ġud hemm tnejn. Hemm diversi apostli li hemm tnejn ġagbu, hemm tnejn Xmun, Xmun Pietru u Xmun li qed nagħmlu l-festa tiegħu illum. U hemm ukoll tnejn Ġuda, Ġuda Taddew jew Ġuda ta' ġagbu kif isejjaħlu l-Vanġelu ta' San Luqa u Ġuda l-Iskarjota. Dawn huma wkoll xhieda ta' dak li għallem Ġesu, tal-qawwa tiegħu, imma wkoll xhieda tal-mewt ħarxa tiegħu għalkemm ħafna minnhom rawha mill-bogħod għax meta arrestaw il-Ġesu ħarbu. Daw it-tnejn li qed niċċelebraw illum ħarbu fil-ġimgħa kbira. Inħobb infakkara din jiena x'aħna qed nagħmluhom festa llum, imma ddewmu l-mumenti tal-kriżi tagħhom anki huma abbandunaw il-Ġesu bħalma kultant nagħmlu aħna. Imma fil-qawmien tiegħu jerġa' jlaqgħahom, jagħtihom il-paċi, iħabbibhom miegħu, jafdhom, jaf min huma, jaf li huma dgħajfin. Imma il-qawwa tax-xhieda tiegħu irxoxt waslet saħanna aħna grati lejn dawn l-apostli li huma il-kolonni tal-fidi tagħna. Jekk il-poplu ludi tal-Antik Testament kellu 12 tribu, 12 pilastru li fuqu jinbena il-poplu ludi, Ġesu għażel 12 il-pilastru, 12 l-apostli. Veru wieħed minnhom iġġarraflu xi ftit, allura mbagħad minflok Ġuda l-Iskarjota kellhom jażlu lil Mattija nagħmlu l-festa tiegħu fl-14 ta' Mejju. Imma meta rridu jażlu xi ħadd minflok Ġuda biex jibqa' numru 12, qalu jrid ikun xi ħadd li kien xut ta' dak li għallem u għamel Ġesu tal-mewt u l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Dak kien il-kriterju biex tkun apostlu. Imbagħad il-kelma apostlu xteddet ukoll fil-Knisja aħna nafu lil Pawlu pereżempju, l-apostlu missierna ngħidulu apostlu, ma mhux wieħed mit-12. Għaliex imbagħad Ġesu fil-permezz tal-Knisja tiegħu baqa' jsejjaħ apostli u l-isqfijiet huma suċċessuri tal-apostli. Aħna wkoll l-isqfijiet huma aħna frott tat-talb tal-Knisja u imsejħin biex nkunu dixxipli li nwasslu lil Ġesu lin-nies. Il-Papa jħobb jirrepeti din il-ħaġa li l-isqof in-nies għandhom bżonn jaraw jiltaqgħu miegħu. Bħalma kienu jagħmlu f'isem u fi żmien Ġesu il-kotra kienet tfittex li tmissu. Min Ġesu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Aħna nitolbu li mis-suċċessuri tal-apostlu minna l-isqfijiet toħroġ ukoll din il-qawwa ta' fejqan, ta' maħfra, ta' dawl, ta' xhieda, ta' mħabba. Bl-interċessjoni ta' Quddisin Xmun u Ġuda nitolbu għal-Lusio tiegħu il-Papa
suċċessur ta' San Pietru, biex hu jkollu d-dawl u l-kuraġġ neċessarju l-mulej jibirku bil-qdusija u bis-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nafdaw fl-interċessjoni tal-Apostli llum mod speċjali l-interċessjoni tal-Apostlu Ġuda Taddew għal kull sitwazzjoni diffiċli li aħna naraw impossibbli, imma l-Alla m'hemm xejn li huwa impossibbli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-morda, għal paċi fid-dinja, għal ħutna l-mejtin biex il-mulej jieħu ħsieb hu ta' kull wieħed u waħda minna, ħajjin u mejtin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U bl-interċessjoni tal-Apostli tiegħek Xmun u Ġuda Taddew tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna u nroddu l-ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda għal glorja bla tmiem li tajthom, nitolbuk li tilqa' t-talb tagħna u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri Quddiesa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti rajta dejjem ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna f'loli ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna f'loli ta' smewit. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, mod speċjali l-Appostli Xmun u Ġuda tad-Dew, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u dinna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fl-ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tiegħek. Fiċ-ċokontana nitolbuk bl-Ispirtu Santu biex iżommna dejjem fl-imħabba tiegħek u bil-għajnuna tal-misteri li ċċelebrajna ġieħ il-martirju tal-Apostli San Xmun u San Ġuda. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għalina l-isfijiet u għal daw kollha li għaddejjin minn xi mument diffiċli. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li intu fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indima. Missierna li intu fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa. Jinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, jinbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikmu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti bis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jdafla. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tagħna. Kristu il-qattal. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħar. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina.
amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' de, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbi, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minna l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoqina dak li wedna Krist. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieq. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin apostli Xmun u Ġuda tad-Dew, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'din l-ħasdan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fidna bla qiegħda, dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha,
Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom. Imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.